Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Huwa ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bogħod mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Infaħru l-mulej għal-tana, permessa din qudiesa, jew narfu l-preżenza ta' Alla bħalissa fil-ħajja tiegħek. U qudiem il-qudusija ta' Alla narfu li aħna midinbina għandna bżonn il-ħnina tiegħu, għalhekk jew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Ħalli niċċelebraw kif jixxaq dawn il-mistejja qaddisa. Nistqajl Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dini bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt id-dmirijieti tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ħanin illi tista' kollox, fit-tieba tiegħek biet minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidinna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-erf. Fl-erf hemm spiritu intelligenti, qaddis, waħdini u ħafna għamliet. Fin u attiv, jinfed fil-fond u teba m'hemmx fih. ċar u ebda ħsara ma tistalih, iħobb il-ġid u misnun sewwa. Xejn ma jżommu u l-ġid jagħmel. Iħobb lil bniedem sod
u żgur blankwiet, kollox jista' u fuq kollox jassess, u fl-erwieħ kollha jidħol, imqarf dawk intelligenti, safja u fini sewwa. Għax l-erf jitħarrek aktar minn kull ħaġa oħra li titħarrek. Minħabba s-safa tiegħu jidħol f'kollox u jinfirex ma' kull imkien. U bħal daħna ħafifa tas-seta ta' Alla, nixxija safja tal-glorja ta' dak li jista' kollox. Għalhekk xejn imdennes ma jidħol fih. U raġġ tad-dawl ta' dejjem, mera bla teba tas-seta ħaddiema ta' Alla u xbija tat-tieba tiegħu. Għalkemm waħdu kollox jista', jibqa' dak li hu fih innifsu u jġedded kollox. Minn żmien għal żmien jidħol ferwieħ qaddisa u jagħmilhom ħbieb ta' Alla u l-profeti. Xejn ma jħobb Alla jekk mhux dak li jgħix mal-erf. Għax l-erf jiddi aktar mix-xemx u aqwa minn kull ġemma tal-kwiekeb, imxebbaħ mad-dawl u isbaħ minnu. Wara dawl il-jum jiġi dlam il-lejl, imma l-erf l-ebda ħażem ma jistalih. Jinfirex minn tarf sa tarf tal-ard bil-qawwa u jmexxi kollox bil-ħlewwa. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek imwafqa fis-sott fis-smewwiet. Min nisel għan nisel il-fedeltà tiegħek fuq l-art waqqafta u żammet fis-sott flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. B'digriet tiegħek għadhom sħaħ sħallum għax kollox huwa l-qadi tiegħek. It-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl, ifiem lil min ma jafx flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Ħanibqa' ħaj biex infaħrek, inkunu d-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi, flimkien għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Jiena d-dilja, intom il-frijaj jgħid il-mulej, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U weġibhom, is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru, lanqas ħadd ma hu se jgħid araw hawn jew hemm għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Id-dixxipli tiegħu qalilhom għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bin il-bniedem u ma tarawhx. Għax jgħidulkom arawh hawnhu jew arawh hemm hu. Tmorrux tiġru warahom. Għax bħalma berqa tleq u tiddi minn tarf għal ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jibata ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Aħna ħafna drabi ngħixu jew fil-passat u ngħidu kemm konna aħjar il-bieraħ u l-bieraħ tlula u s-sena ta' qabel. Jew kellha ngħixu fil-futur u dejjem nittamaw u dejjem nippjanaw kif ħanamlu għada aħjar. Imma
ma ngħixux illum, ma ngħixux issa. Is-Saltna ta' Alla mhix il-bogħod, mhix barra minnek, mhix f'ħaddieħor, jew kellha xi post il-bogħod, mhix xi avveniment kbir u b'ħafna li ġejja b'mod drammatiku. Ġesu qed jgħidilna għejxu l-moment preżenti. Is-Saltna ta' Alla qiegħda fostkom. Is-Saltna ta' Alla qiegħda issa fik, f'dawk in-nies li hemm madwarek u fid-deċiżjonijiet illi inti u aħna qegħdin nagħmlu. Mhux id-deċiżjonijiet kbar illi min jaf forsi meta se noħduhom, jew kellha nistennew il-kundizzjonijiet perfetti biex nieħdu dawn id-deċiżjonijiet. Aħna f'kull ħin bħalissa qegħdin nieħdu deċiżjoni. Inti forsi qed tieħu deċiżjoni bħalissa li tkun attent għal dak li qiegħed tisma'. Tkun f'mument fejn tieħu deċiżjoni fejn tieħu paċenzja bil-persuna li hemm ħdejk, jew ħsibt xi ħaġa f'moħħok u iddeċidejt illi minflok ma terabja għal dik il-persuna tħobb il dik il-persuna. Kull ħin aħna nagħmlu deċiżjonijiet. U f'dik id-deċiżjoni li inti tkun qed tagħmel hemmhekk tidher is-Saltna ta' Alla, li hija saltna ta' paċi, ta' għaqda, ta' dialogu, ta' ħniena, ta' maħfra, ta' tjubija. U għalhekk f'kull ċirkostanza, anke pereżempju wieħed jgħid imma tgħid ngħidha din l-informazzjoni fuq dik il-persuna ngħidha lil ħaddieħor għal xiex se ngħidha. Hemmhekk inkun qiegħed nagħżel jekk hemmhekk tidhirx is-Saltna ta' Alla jew is-Saltna tal-ħażen. U f'kull mument ieħor tal-ħajja tagħna. U għalhekk tajjeb li llum naħsbu ftit. Illum issa anka jasal nofsinhar, jasal il-lejla. Saqsi lilek innifsek jiena llum fejn tajt l-ispazju biex is-Saltna ta' Alla tidher. Fejn? Bliema mod is-Saltna ta' Alla kienet f'ħajti, kienet fil-ħajja tal-familja, fil-ħajja tal-persuni fuq il-post tax-xogħol, online, fil-post fejn iltqajt mal-ħbieb hekk biex nieħdu gost. Fejn ħallejt l-ispazju, għamilt l-ispazju għas-Saltna ta' Alla. Jew tolbu l-Mulej Alla tagħna l-grazzja tal-erf, l-ispiritu intelligenti, qaddis, waħdieni, ta' ħafna għamliet, fejn attiv, jinfed fil-font u teba m'hemmx fih. ċar u ebda ħsara ma tista' għalih. Kienu nitolbu sabiex dan l-ispiritu tal-erf aħna nfittxuh, inħobbuh u ngħixuh. Isperati mill-erf ta' Alla biex ngħixu s-Saltna ta' Alla illum ejju nresqu b'ġenerożità it-talb personali tagħna lill-Mulej. Tolbuk Mulej għall-Knisja kollha, għall-Papa Leon, għall-Sqfijiet tagħna, Charles u Joe u Anton. Tolbuk Mulej sabiex flimkien mal-poplu kollu il-koll narfu s-Saltna tiegħek fuq din l-art u f'kull mument tal-ħajja tiegħek nagħżluk biex l-ispiritu tiegħek jitrasforma lilna u lid-dinja fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal paċi fid-dinja. Nitolbuk Mulej sabiex jieqfu il-gwerer kollha illum u nissel ħsibijiet u attitudnijiet ta' paċi u sliem f'dawk il-persuni illi qegħdin irawmu il-gwerra. Għatihom Mulej il-paċi tiegħek.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal tant attivitajiet illi jiseħħu fil-Knisja f'Malta u b'mod internazzjonali. Nitolbuk mulej sabiex permezz ta' dawn il-momenti inkomplu narfu l-imħabba tiegħek lejna u nwettquha u nxandruha sa tru fl-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha, għatihom mulej is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-irwieħ tal-mejtin kollha. Forsi f'dal ħin niftakru fil-mejtin tal-familji tagħna u ħbieb tagħna. Mulej għatihom lena ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ressaq it-talba tiegħek. Grazzi mulej tal-talb li inti mhux biss tismana, imma inti tagħtina kull ma aħna għandna bżonn fuq kollox l-Ispiritu Qaddis tiegħek, l-Ispiritu tal-għerf. U dan nitolbulek Missieħ bi Kristus Sidna. Amen. Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla il-Missieħ li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li se jinofrulek biex naqilgħu bit-tjieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek illi qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missieħ Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tjieba tiegħek rid tiġġeddu. U għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u bil-ferħ infaħruk u ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej. Inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex min rajh ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan u ġismi illi jingħata għalikom. Ekku kol wara li kilaħar il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan u il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerreda likom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' d-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan it-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf li bħabba flimkien mal-Papa il-Jun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Mulej ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu s-Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Mulej eħlisna minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna il qegħdin nistennew u nittamaw fil-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Tħares mulej lejn d-dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-disem flimkien mad-dem ta' Sidina Ġesu Kristi kun jissollinna se nitqablu bihom għall-ħajja tal-ħin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inrodulek ħaj mulej, għat qajbina imqazza illi bija saħħaħtna. Bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, ekk ukoll fit-tjieba tiegħek għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom il-mulej, Alla illi jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss se titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link għat-posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna Ġesu twilet għalina li tkun ibnek bħalna u Ġesu tiegħi ħaffinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-ewwel kollha speċjalment dak kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħmel fix-xmara Ġordan. Missierna li inti f'isma wieti tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tfitint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliema lik Marija bil-grazzi memlija malej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Sliema lik Marija bil-grazzi memlija malej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfirna d-nubietna ħajsna minn nar tal-infern, kull ġenna l kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera ruħu fit-tieġ ta' Kana. Misterna li inti f'isma wieħed tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-molej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, li kismet tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu għafinna d-nubietna ħajsna minn nar tal-infern u l-ġenna l kollha speċjalment dak kollha li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw fit-tielet misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ l-indiema. Misterna li inti f'isma wieħed titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina.
La daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna. Għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirlna d-dunubietna eħlisna minn nar tal-infern, ħu il-ġenna l-ewwel kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidew nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-dawl meta Ġesu Kristu dibiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fisma u jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, maħfirna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa. Imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u imbirk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen.
Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-dunubietna, eħlisna minn-nar tal-infern. Ħul ġenna l-ewwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidew nikkontemplaw fil-5 misterji tad-dawl meta Sidina Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misterju tal-ħajt. Misterjna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-dunubietna, eħlisna minn-nar tal-infern, speċjalment dak kollha li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħek. Slima lik Sultana, om taħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik li lek ingħidu, għaliex aħna t-turfnati u li teva. Ilek nitniedu, aħna li nibku, nofru firdana u t-tadmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wardani turfnament lil Ġesu, frat-imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u malej il-mistieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistieħu u ma fislim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat talb tagħna. Kristu il-qaj talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibednalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja.
tal-ġustizzja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parrijiet tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħanina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilina qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus Sidina. Amen. San Mikiela Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa ta' Alla. Fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġaraw fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħaris tal-fedejji u għarus tal-Verġni Marija li l Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian, itlob għalina, San Torocco, itlob għalina, San Paul missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Perka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adiodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtina t-tifkija tal-passjoni tiegħek, għatina li tolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem quddiem tiegħek.
Ek li nħossu fina bla jeda dak li rbħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbijek ħalla, imbijek l-isem għaddes tijaw, imbijek Ġesu Kristu veru għallu veru bnidem, imbijek l-isem ta' Ġesu, imbijek għal-qalb imqazza tijaw, imbijek id-dem mażis tijaw, imbijek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbijek għal-kbira Malla Marija Santissima, imbijek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbijek it-luħ glorjus tagħha fis-sema. Imbijek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbijek San Giuseppe Paruskas tismu tagħha. Imbijek Alla fl-Anġlu Qaddisin kollha tiegħu.